Il-vizjoni tal-Kamra tal-Kummerċ li Malta għandha tkun ħabb globali għall-kummerċ u l-investiment tirrifletti l-ħsieb u l-ħidma ta' dan il-Gvern fl-aħħar 18-il xahar. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt dibattitu organizzat mill-Kamra tal-Kummerċ dwar il-viżjoni tagħha għal pajjiżna sas-sena 2020. Saħaq li l-Gvern u l-privat għandhom ruoli distinti imma li jmorru jitfit u l-Gvern għandu jkun hemm biex jappoġġja lin-negozji bħal bir-roħs fil-kontijiet u d-diskussjoni dwar il-ħinijiet tal-ftuħ tal-ħwienet. Also, when necessary, public and private may and should become partners. And I believe that in 2 weeks' time, the budget speech will pinpoint quite a number of clear initiatives where this will be possible in the next few months. Tenna li l-Ewropa hija suq naturali ta' Malta, imma għandna nħarsu lejn swieq oħra li jistgħu iġibu investiment dirett barrani. Żied jgħid li l-opportunitajiet ma jaqgħux mis-sema u fost l-oħrajn trid issir ħidma biex titnaqqas il-burokrazija u bekk tkun iktar faċli għal min irid jinnegozja f'pajjiżna. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Kurmi qal li l-Kamra tal-Kummerċ issostni li l-viżjoni ekonomika ta' Malta għandha tkun dik ta' ekonomija ta' suċċess, iffukata u ddiversifikata b'settur privat ta' kwalità għolja, dinamiku, produttiv u innovattiv li jpoġġi lil Malta bħala ħabb globali għan-negozju u l-investiment u li jwassal għal prosperità ikbar. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien iktar diviżiv. Fost oħrajn semmaw kritika l-programm ta' ċittadinanza b'investiment li skontu jista' jħammeċ ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u l-pjan tal-enerġija għaliex skontu se joħloq iktar enerġija milli neħtieġu. Saħaq ukoll li l-Gvern għandu l-lussu li għandu oppożizzjoni responsabbli.